dawn il-features li intom qed taraw għandna kemm trid. Imma ħanduri l-aħħar feature u ħana nagħmel ħadd apposta. Ħanurih biex nuru li issa mhux l-IMF biss qed tgħid li s-sitwazzjoni, mhux aħna biss qed nivvintaw storja biex inbeżżaw in-nies inkunu l-għadu tal-poplu x'hekk għalulna, la aħna aħna l-għadu tal-poplu. Ma ħanur issa wkoll minn kamp ieħor issa li żgur. Tal-inqas suppost huwa newtrali, imma żgur mhux se jżomm magħna kontra l-gvern, ħanaraw anka x'sabu x-xarabank meta x-xarabank ġew mibgħuta huma stess biex imorru jaraw dawn il-postijiet, ħanaraw huma x'qed iniedu fuq ir-realtà li skont tagħna l-kol ma teżistix. Diversi nies għal ħafna ġimgħat u xhur issa qalulna li f'Malta hawn familji Maltin li jgħixu ġol garaxxijiet. U llum sibna garax li biex nipproteġu l-identità tal-familja mhux se ngħidu fejn hu u mhux se ngħidu bl-ebda mod min joqgħod fih, garax ta' żewġ karozzi illi fih toqgħod familja ta' tlieta, omm, missier u tifla Maltin. Ħanibda dieħel ġol garax ħalli tifhmu f'liema stat tgħix din il-familja. Jekk tiġu hawnhekk, dan li qed taraw warajja huwa id-dar ta' din il-familja. Din il-familja ilhom jgħixu f'dan il-garax għal aktar minn sentejn issa. Jiena ltqajt ma' din il-familja, kellimthom fit-tul u qaluli li l-affarijiet kollha li jgħu f'dan il-garax huma affarijiet li rnexxilhom iġibu b'xejn mingħand in-nies. Pereżempju dawn il-gruppi tal-Facebook li jkunu qegħdin ipartu l-affarijiet u jitwomlok b'xejn għax in-nies ma jkollhomx bżonnhom, kif qegħdin taraw hawnhekk m'hawnx kmamar, m'hawnx kurituri bħalma jkollu post normal u allura kollox qiegħed mixħut jew ma' ħajti jew fin-nofs. Allura pereżempju minħabba li m'hawnx kamra ta' sodda qiegħda fin-nofs, sodda again illi l-missier ġaba b'xejn minn fuq l-internet imbagħad qatt jaqgħada hu, is-sodda tat-tifla li torqod hawnhekk mi sodda xejn imma hija bis-saqqu li ġabu b'xejn fuq qisu karru tal-peliz li bena l-missier stess. Nixtieq issa li nidħlu ftit l-awġew fejn hawn il-kċina dan huwa l-bank fejn din il-familja ssajjar. Ma'u xejn li jutakċina ġbiet sink ma jeżistix, memx kuker, memx xejn ġbiet għaw friġ, għax il-friġ trida bil-fors, u daqxejn ta' elektrika vin zaħir. Hawnhekk wara s-sodda għaw daqxejn ta' desk, palissa tifla qiegħda l-iskola x aħna ġejna fil-ħin ta' filgħodu, u din hija d-desk fejn it-tifla tagħmel il-homework jew kellha tistudja jew taqra fuq dan is-siġġu u fuq din id-desk. Wara s-sodda ġo nofs il-kċina, jekk tista' sejħla kċina. Qed nisma' qattusa wkoll tinej. Il-qattusa l-familja kellimta fuqha u qaluli kellna ndaħlu qattusa hawnhekk għaliex tant ikun hawn wirdien sajfu xitwa li kellna ndaħlu bil-fors qattusa biex b'xi mod nikkontrollaw ftit l-ammont ta' wirdin. Qaluli wkoll li fis-sajf ikun hawn sħana li ma tiflaħiex naturalment għax il-garax wiex magħmul biex jgħixu n-nies fih, ġo dan il-garax għax huwa garax m'hawnx kamra tal-banju. U allura din il-familja m'għandhomx fejn jinħaslu, fejn jagħmlu l-bżonnijiet ta' kuljum li tagħmel ġo kamra tal-banju, għar minn hekk ikollhom jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom ġol fliexken, imbagħad joħorġu barra every now and then u jarmuh barra. Din hija s-sitwazzjoni ta' din il-familja. Familja Maltija ġo garax ġo Malta. Il-missier ta' din il-familja għal ħafna żmien kien u għadu ibati mill-azma, azma kronika illi qed tkompli tigrava ma' żmien bl-umdità u s-sitwazzjoni f'dan il-garax. U għar minn hekk, it-tifla tiegħu issa li għadha żgħira ħafna ukoll bdiet bati bl-azma, ukoll qed ikollha tieħu ħafna mediċini, ukoll qed ikollha titlef ħafna skola minħabba din il-kundizzjoni. Tkellimt ma' din il-familja anke dwar l-iskola u t-tifla għaliex it-tifla issa qiegħda titfarfar u bħal f'kull skola oħra ma' sħabha titkellem fuq id-dar, l-iskola jagħmlu l-essays my home. Anke pereżempju qaluli li għandhom problema meta it-tifla tgħidilhom li tixtieq iġib il-sħaba tal-iskola d-dar għaliex sħaba tal-iskola jistiednu lilha d-dar tagħhom u hi tixtieq li anke ġib lilhom id-dar tagħha, imma l-missier lhom qaluli li jippruvaw jispjegawla li ma tistax iġib l-sħaba d-dar għax m'hemmx dar. Ma tistax ħadd ma jista' jkun jaf li jgħixu f'garax għax mhux suppost qed jgħixu f'garax.
il-mama u l-papa tagħha anke qaluli li kull meta tpinġi pereżempju tpinġi djar. Jew inkella meta jitolbu fil-għaxija qabel jorqdu titlob għal dar. U dejjem tistaqsihom meta se jkollna d-dar, meta se mmorru ġo d-dar, għax ovvjament minn fuq il-kotba tal-iskola u meta tmur għand is-sħaba taf kif tkun dar, taf illi din mhijiex dar. Din il-familja sabet ruħa f'din is-sitwazzjoni wara diversi snin ta' problemi ta' saħħa. Il-missier kellu inċident li minħabba fih kien ristrett kemm jista' jaħdem u allura ma setgħux iġemgħu biżejjed flus. U sal-luma volja tnejn li huma jaħdmu l-omm u l-missier jaħdmu ħafna ma jistgħux iġemgħu biżejjed la biex ikun jistgħu jikru post f'Malta u wis inqas biex ikun jistgħu jixtru. U allura dan iċ-ċirku vizzjuż li daħlu fih qed jisfurzuhom biex ikollhom il-ftit flus li għilgħu. Jibqgħu jgħixu bihom, jissalvaw bihom ġo dan il-garax. Storja oħra, storja reali, storja teżisti. Nies, familja jgħixu sentejn u jibqgħu jgħixu hemm, m'hemmx ħadd l-oħra, sakemm jiġu żgumurati. B'affarijiet xejn bla cupboards, bla sodod, bla kċina, bla sink, bla familji Maltin li qed jgħixu f'dan mart gravi li qed isir qar. Ma tistax it-tifla l-ġib il-ħbieb tagħha id-dar, ma tistax iġibu. Jibżaw li ħajit kaċċew minn daw il-post, jibżaw. Immaġina tgħix u kuljum tibża li l-lejla sa l-lejla f'għandek post inti fejn tgħix. It-tifla titlob għal dar, titlob, meta titlob mhux titlob tilgrazzja għall-ommi għall-missier. Kemm nixtieq ikolli dar bħal ħadd ieħor. Flaqwa żminijiet li għandek dawn il-kundizzjonijiet. Familja li taħdem ħafna smajt imma dawn mhux nisa żenin ma jridux jaħdmu u dan affer ikolli dar l-iskużi banali kollha li nisimgħu. Jew dak għaż-żenin min rid jaħdem isib xogħol dawn qed jaħdmu. U mhux qed ileħqu mal-ħajja qas biss jistgħu jixtru jew jiktru dar bil-fors irid jgħixu f'tal-kundizzjonijiet. Lill-gvern u lil min jaħseb li dal-gvern jagħmel x'jagħmel kollox huwa tajjeb u għandna xi allat hemmhekk u għall-aħħar tkellimhom għax inti allagħdu tal-gvern u tal-affarijiet ngħidlhom dawn huma affarijiet tal-mistħija u mistħija kbira. Billi toqgħod tiftaħar bil-Bitcoin u bil-blockchain u li issa tista' tissejjaħ mara jew raġel u tista' tagħmel lex ħdejn nismek daw ċuċati kbar. Ċuċati kbar ħafna, ma ta' tisma' li hawn eluf ta' nies li qed ibatu u qed ibatu bir-realtà u hija ta' mistħija kbira li minn flok dawk in-nies li jisimgħu dawn il-programmi u nafu li l-uffiċċju tal-Primistru jisimgħu dawn il-programm u jisimgħu u breqqa jisimgħu dawn il-programm. Minn flok tiġdu li dawn l-affarijiet qed jiġru u tiġdu u tiddefendu dak li qed jiġru miskom tistħu u tistħu bil-kbir. Għax dawn huma nies reali li għandhom żan lajn ura tagħna. Aħna intuhom kull appoġġ u ħanibqgħu nikxfu u ħanibqgħu nuru l-verità. Iqfu, imma iqfu milli toqgħodu tiftaħru brixi, brixkom. Għax xerba minn barra joqgħod jgħidu intom l-aħjar fl-Ewropa mhux l-aħjar fl-Ewropa. Dawn ta' din hija r-realtà ta' Malta. Milli toqgħod tiċħat li teżisti. Qed tagħmel disservizz li n-niesek stess, li n-niesek li poġġew kemm laboristi li poġġew kemm hekk stess qed isofru fil-preżent. Dawn huma Maltin, aħna iva, ngħidulhom l-għandhom laboristi la fi żmien Mintoff, fi żmien il-partit kellkom post bonitkom it-tfal ta' Mintoff. U kieku jiena Joseph Muscat, il-Prim Ministru ta' Malta, qed nisma' dal-programm. Ngħid mela it-tfal ta' Mintoff fi żmien meta l-partit kien laburista, kien juħu ħsieb iż-żgħir. Mela t-tfal ta' Mintoff kellhom id-djar u llum int qed titfaħħhom fil-garaxxijiet, imma t-tfal tiegħek, Sur Muscat, qed jibnu l-garaxxijiet biex jitfgħu l-Ferraris fihom. U dan huwa ħażin, ħażin u ħażin ħafna. Kemm għall-partit u kemm għall-pajjiż. Tinsiex li dis-sitwazzjoni qed tiggrava. U min hawnhekk qed jieħu għalih għax aħna qed nattakkaw il-gvern laburista u l-Joseph Muscat, aħna ma qed nattakkaw il-ħadd. Aħna qed niddefendu lil dawk li suppost qed jiġu ddefenduti mill-oppożizzjoni u mill-gvern tal-lum. Jekk m'hemmx capping fuq nies li qed jiġu jgħixu Malta.
il-popolazzjoni statistically miexet najdu kem edha zat. Ħadd ma jrid isu jorbot mal-istatistika ta' kemm hawn popolazzjoni Malta. Jekk qed indaħlu iktar ma nakkomodawx in-nies Maltin għandna impatti fuq ir-renting. Impatt fuq il-prezz ta' kemm tixtri, ovvjament ħajkollok gruppi differenti ta' soċjetà li ħajjiġu mill-quta minn din ix-xhur. Ċir mhux ġust dan nies li qed insemmu llum, imma anke koppji żgħar li jridu l-familja, again, anti-family agenda. Żgħażagħ bejn 25 u 35 jridu jibdew il-familja, mhux qed isibu daqshekk malaj, again, anti-family agenda. So, għandek setturi differenti li ħajbatu minn di ċirkostanzi. Jiġifieri nifqu nitkellmu, dejjem ngħidha din, dejjem l-istess, nifqu nitkellmu u nibdew nibnu soluzzjoni. Il-familji inti qed tgħid ħaġa importanti. Il-familji Maltin qegħdin jitkissru dawn l-affarijiet. Għax mhux qed jiffunzjonaw bħala familja li qed jgħixu b'ħajja deċenti. Għandna kostituzzjoni li tiggarantixxi ħajja deċenti. Għandna liġijiet li jgħidu li minn huwa pre 95 huwa garantit post bil-gvern. Qed naraw li l-gvern stess qed jikser dawn il-liġijiet u qed jiżgombra lil dawn. Jekk nistgħu wkoll nispiċċa l-punt. Mela, l-ewwel domanda, il-popolazzjoni tagħna kemm hi bħalissa. It-tieni ħaġa, il-popolazzjoni kemm qed tikber, l-istatistika by how much. It-tielet x'inhu l-impatt tal-inkriż tal-popolazzjoni fuq il-Maltin li qed jgħixu. Yes, ftaħna l-bibin open door policy biex indaħlu, but it's now qed tidher ċara li hemm konsekwenza enormi fuq l-infrastruttura. U rridu nitkellmu fuqha, rridu noħorġuha fil-beraħ. Apparti minn hekk, nafu id-direzzjoni issa li qed nieħdu b'daw l-istatistika ġodda li suppost qed niġbru data fuqhom. Mela, ħanibnu politika kollha evidence-based, kollha data-based. Kemm jista' jkun? Yes, ħanikxu affarijiet li forsi mhux kulħadd irid ikun jaf fuqhom, fair enough, but ma nistgħux inkomplu nibnu soluzzjonijiet fuq affarijiet li mhumiex qed nitkellmu fuqhom fl-apert. Ma nafx Simon trid iżid xi ħaġa. L-ewwel neta tidher ċar għalina l-inqas li l-infiltrazzjoni politika f'daw l-aġenziji li kollettjaw id-dejta hija assoluta. Alright, qegħdinna nataw xifmu li kien hemm xi 40 barranin. Challenge-għajnijom, overnight, skoprina li emmoċina l-fuħreġi. F'daqqatajnek, zdittu pol l-informazzjoni. Di xorta għidba? Għana skont il-kalkolet, għana għaw 220,000 barrani f'Malta. U naħseb għedin namlu zball. Jinnik tal-kalkolet ħafna iktar minnek. Għax verjun soħra tal-kalkolazzjoni, għed tindika 270,000. U uħra għed tindika 320,000. Għarajt, jieġi ma inqas minn 220,000 barrani. Ma rriżulta nies issa, mela kif il-statistika ta' ver qed tindika kwart minnu. Kwart minnu. Kollox. U di sempliċi biex taqbada. Malta tista' tidħol biss bl-ajruplan u bil-vapur. Jekk wieħed jaqbad kemm daħlu nies bl-ajruplan u vapur. U kemm telqu nies bl-ajruplan u vapur u tmur lura xar snin. Dawk in-nies li daħlu ma ħarġux hawnhekk għadhom u dik hija l-numru ta' barranin li żdiedu ġo Malta. Mhux hekk biss. Mhux hekk biss. Meta inti ma tħux konoxenza ta' 220,000 nofsu l-poplu Malti ta'. Iġi l-building stock li kenna kien adekwat għal dak li kenna Maltin. Daħalna 220,000 barran u ma ħsibniex għalihom, mhux ovvja ħajħdu l-postijiet tal-Maltin, mhux ovvja di, mela inti wieħed irid jgħid issa. Għaliex xi ħaġa daqshekk ovvja hemm fuq mhux qed tikkorrespondi għax huma x'inhu huma mhumiex nies injoranti, eh? U jafu. Din il-problema, għax daqskemm in-nies. Imma hemm xi ħadd, ma jiena nsaqsi, hemm xi ħadd jgħidilhom di mhux problema. Pereżempju rajna l-MDA Sandro Ketkuti kellhom meeting ma' Delija u da dar qal isma' hawn ħafna ġid. U minn mhux qed jibbenefika minn dal-ġid, tortihom għax da kollu kriptatates, jiġri din hija l-linja uffiċjali, iċ-chairman ta' Property Malta, din hija l-linja tiegħu li mhux qed jibbenefika minn dal-ġid li qegħdin jgħidu li hawn hawnhekk. Kriptatates. Għandek punt importanti ħafna. Bla dubju ta' xejn, bla dubju ta' xejn. Il-problema hija reali, il-problema jafu bija, mhux ma jafux. Imma kif qed tgħid inti, hemm xi aġenda allura hemm xi ħaġa li qed iwaqqaf il-gvern milli jieħu ħsieb din is-soluzzjoni kif suppost. Qabel ma mmorru għal break mister tinfakkar li issa fir-raba' parti aħna ħa noħorġu bi proposti jekk il-gvern m'għandux għandu mhux m'għandux, ma mhux qed jimplementuhom nemmnu, imma aħna ħa noħorġu issa fil-pubbliku
b'proposti oħrajn ukoll biex jekk m'għandux għandna qed noffru wkoll soluzzjonijiet għal dawn in-nies reali li qed isofru issa. Ma qabel ma mmur għal dak il-break, jien nixtieq ngħaddi l-aħħar messaġġ lil dan il-gvern li jħobb jiftaħar, jiftaħar li aħna ser intajjeb. Gvern ikun verament, verament b'saħħtu, mhux meta jgħod jiftaħar bih innifsu. Jew billi jħossib xi erba ta' fuq u jtiegħu mar b'xejn u dal-affarijiet, jħossib xi erba' biss li jimpalaw il-biljuni waqt li oħrajn iż-żar qed isiru iktar f'qar. Dak mhux gvern serju u mhux gvern b'saħħtu. Nixtieq nuri biss tal-aħħar messaġġ, mhux minn għandi imma minn nies ta' stoffa ta' politika ta' vera xejdu xi fisser li tkun kif tikkalkula gvern b'saħħtu. Mahatma Gandhi, Churchill, Truman, kollha jgħidulek l-istess ħaġa. Pajjiż b'saħħtu jkun biss meta inti tara kif jittratta l-iktar nies vulnerabbli f'dan il-pajjiż. L-iktar nies f'dan il-pajjiż vulnerabbli sur gvern qed titrattom ħażin u ħażin ħafna. Kunu magħna fir-raba parti ħalli iva nuru soluzzjonijiet li dal-gvern suppost qed jimplementa biex din il-problema jisolvija.